It-tlieta filgħodu tnedi tal-konsultazzjoni pubblika l-Istrateġija Nazzjonali dwar l-Awtiżmu. L-istrateġija li fija 47 pjan ta' azzjoni se tkun qed tiffoka fuq l-aspett holistiku tal-awtiżmu li persuna tgħaddi minnu mit-twelid sakemm tikber fl-età. Jiġifieri mhux se tiffoka biss fuq l-aspett mediku iżda wkoll fuq l-inklużjoni fl-edukazzjoni u fis-soċjetà. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata minn Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela u l-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Ġulja Farrugia Portelli. Lidja Qabela qalet illi Malta hija fost l-ewwel pajjiżi li qed tniedi l-ewwel strateġija dwar persuni fuq l-ispettru tal-awtiżmu. Hija saħqet li l-Gvern qed jaħdem sabiex jiġu affaċċjati l-isfidi b'rabta mal-awtiżmu. Dan huwa messaġġ ċar illi dan il-Gvern qiegħed jinkludi lil kulħadd illi m'għandna inħallu lil ħadd barra u kulħadd għandu jingħata opportunità biex jimxi l qudiem. Ix-xahar fejn inkunu qegħdin niċċelebraw l-awtiżmu nqajmu kuxjenza ma jiġix biss biex nitkellmu dwar l-awtiżmu imma biex nassiguraw li kulħadd ikun inkluż, li kulħadd ikun aċċettat u emanċipat. Il-Ministru Farrugia Portelli qalet illi din l-istrateġija ġiet imnedija wara li l-Ministeru flimkien mal-Kunsill Konsultattiv dwar l-Awtiżmu iddiskutew ma' diversi partijiet involuti fosthom mal-organizzazzjoni Autism Europe u diversi esperti oħra fil-qasam. Wasalna għal dan il-dokument grazzi għal konsultazzjoni li diġà minna ma' stakeholders differenti u issa din l-aħħar fażi li għandha tirfina lil dan id-dokument biex imbagħad finalment indaħlu l-istrateġija fil-mod wiesa' tagħha. Il-Chairperson tal-Kunsill Konsultattiv dwar l-Awtiżmu Dr. Alistair De Gaetano sostna illi Malta l-kuntrarju ta' ħafna pajjiżi għandha qafas fuq l-awtiżmu. Fil-waqt li din l-istrateġija tħares il-qudiem lejn l-għanijiet sostenibbli għas-sena 2030 maħruġa minn Nazzjonijiet Magħquda. Fl-aħħar nett, is-Segretarju Permanenti Matthew Vella qal li l-istrateġija tiffoka fuq il-potenzjal ta' kull persuna fis-soċjetà u għalhekk tfisser implementazzjoni aktar b'saħħitha tal-inklużjoni. Kull min huwa interessat li jgħid fil-konsultazzjoni pubblika dwar l-awtiżmu jista' jaċċessaw fuq is-sit tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. U din il-konsultazzjoni se tibqa' miftuħa sa 23 ta' April li ġej.